Fit-19 ta' Ġunju li għadda l-Qorti tal-Appell ħasret il-permess maħruġ mill-Awtorità tal-Ippjanar għal proġett kontroversjali fuq l-iżvilupp tas-sit fejn qabel kien hemm l-ITS bejn Pembroke u San Ġiljan. Iżda jidher li r-rebħa tal-4500 li oġġezzjonaw għal proġett inkluż numru ta' NGOs u 3 kunsili lokali kienet qasir il-omor. Fil-fatt, ġimagħtej eżatt wara din is-sentenza l-grupp DB li qed jiżviluppa l-proġett ressa applikazzjoni ġdida quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar biex jibda tħaffir fuq l-istess sit fejn se jsir l-iżvilupp magħruf bħala City Center. Is-sit tal-Awtorità tal-Ippjanar juri li l-applikazzjoni kienet reġistrata fit-3 ta' Lulju u kienet ippubblikata aktar kmieni din il-ġimgħa. Din l-applikazzjoni qed issir minkejja li l-permess finali tal-proġett għadu ma ġiex approvat. Jidher li din hija l-prassi fuq ċertu proġetti kbar sabiex isir itħaffir sakemm l-applikazzjoni tal-proġett innifsu tkun proċessata. L-applikazzjoni qed titlob permess għat tħaffir tal-art fejn kien il-kumpless tal-ITS u l-parkeġġ ta' faċċata u l-preservazzjoni ta' bini li hu skedat fi grad 2. Il-proġett stmat li jiswa ma' 300 miljun euro jinkludi lukanda ta' 17 solar u torri ta' 37 solar b'appartamenti, uffiċini u ċentru kummerċjali. Minkejja li l-ewwel permess inħareġ f'Settembru tas-sena li għaddiet, l-appartamenti ilhom jidhru għal beħ fuq is-siti tal-aġenti tal-proprjetà ferm qabel dan iż-żmien. Fosthom l-Aġenzija Remax fejn wieħed mis-sidien ta' din l-Aġenzija, Matthew Patch, u wkoll membru fuq il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar u vvota favur il-permess għall-iżvilupp. Kien dan il-konflitt ta' interess ċar li wassal biex il-Qorti tal-Appell tirrevoka l-permess. Sadattant kważi xahar minn wara dik is-sentenza u sejħiet mill-Prim Ministru u l-Ministru responsabbli mill-Awtorità tal-Ippjanar, Matthew Patch għadu ma rriżenjax u sa issa għadu jidher bħala membru tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar.